lisa parti ftit. Ejja dal-waqt ma sanna ġoja tiegħi. Ara l-girl hija minn brava. Iza, għaliex torak tibkita għax ta' titħaq dik il-girl hija. Magħluq illum, għax mhux soltu dalħin, jien kuljum niġi. Għajt ir-raġel jagħmel it-talba lija. Int min int? Jien dik li noqgħod faċċata tagħkom. San bil-jedina, u dak il-bib jibqa' niftuħ, laqas ċafetta magħna ta'. Jgħidek xi skola kbira ta' biex tifħu dal-bib. Ejja, ma trid tiżgassah dan. U għax tiżgassaw. Mawx għalik int. We have breaking news at this hour, and a plane is reported to have gone down over the southern French Alps. L-incident makabru tal-Germanwings. X'inhu mal-implikazzjonijiet fuq is-sigurtà fl-avjazzjoni? Timestock jiddiskuti mal-esperti. Nhar it-tlieta, fis-seba' neqsin kwart ta' filgħaxija fuq TVM. Għadu kemm kien hawn ċensina, il-mara ta' Michele. Ħaditu magħha l-palazz. X'ġiet tagħmel hawn għandha min kienet waħedha kienet x'kien hemm Kevin ma ħafi ħadduh. Għaddi ma nistax nifhem x'inhi l-urġenza kollha għaliex ma restix itkellem mill-uffiċċju. Għandek raġuni. Imma dak li għandi xi ngħid li huwa pjuttost sensittiv. Rose, naħseb aħjart Murant Michele qabel ma jasal Jean-Claude. Aħjar niġi miegħek. Kevin ieqaf! Għamilt biżejjed ħsara. Rajt ma rajt xi ringrazzja lil Monte Cristo Estates, David Bonici Electrical and Plumbing Services, Aqua Massage Hair and Nails Beauty Salon, Free Spirit Acting, Imagine Arts, The One Bar, Fiaminaj Hair Salon, Forbidden Power, Creative Inspiration Concepts, u The Actors Workshop ta' Luis Doneo. Għaddejt minn esperjenza, darba kont mistednin parti tal-praċett ta' tfal ġo hotel, sakemm konna din waqt il-parti kien kollox normali. Għalet li trid buż-żieqa.
ma tfal kbar ma taqtax qalba, issa kemm għandha żmien. Hela għandha 6 snin. U l-oħra tiegħek ukoll? Iva tnej għandi. Tifini għadha kemm għalqet 9. Mami għandi pipi. Issa sew, issa fejn it-toilet? Hija temmek fuq il-lemin. Tgħid ġa żaritu tibżaxta. Hija sabi ħani. Minnom iż-żajra għabada toilet u saqsejt fejn hija t-toilet tal-ħotel. U indikaw li fejn kien hija dan tittimxisu kuratur twil u kien hemm bib fin-nofs ta' dal-kuratur. U mbagħad sakke xin toħroġ minn dal-kuratur terġa' ssib sal-oħra. Ġifier ma kienx hemm fiex titfixkel u aħna hu mixjin iż-żajra tiegħi kellha 4 snin. Ejja la naħseb minn qalbi. Ħajja għali! Ujja jisa, jala qalbi, sa parti ftit. Ejja dal-waqt wasanna ġoja tijaj. Ara l-ger li għemmi brava. Jisa, tal-li xtarak tibkita, xta titħabik il-ger li jija. Kienem di t-tifla miexja qoddimna. Ma rajċej ħazin sa dak il-ħin, għax speċi tifla bħall-oħrajn daqs tal-praċċett kienet. Naf li dar itħares lejna xi dar ibtejt itqinna. Kienet tifla bjonda, però li rajt differenti li us probabbli kienet barranija, ma kienitx Maltija, ġifieri kienet tidher sew li kienet dik it-tip ta' tifla. U x'inhu waslet fejn dan il-bib tat-toilet. Mamma mia, kemm ma tqil dal-bib. Naħseb kieku ġiet tifini waħda ma kienet tidħol. Il-bib kien veru ibis li jiena f'moħħi għadt il-laħwa x'forza għandha di t-tifla biex irnexxilha tidħol għax jiena wkoll li ġifieri bħala adulta kelli nuża s-saħħa għadtu di ż-żgħira qabdet u daħlet qisu mhux xejn. U x'ħin dħalna insomma u ovvjament fit-toilet ma kien hemm ħadd. Ma naħat għas-sink fejn kun hemm is-sink, ma kien hemm ħadd. Sakittant jiena l-ewwel ħaġa li kont infittex jekk hux kollha notfa peress li kienet għadha żgħira t-tifla dejjem nara li jkun speċi nadif ħabba t-tifla. Eħ naraw li mhu ħadd nadif sabiha. Ej qalbi tista' tidħol hemm. Fejn għal-girli? Ej, sala, fittax idħol, għax issa tifini tkun qed tistennina. U indunajt li l-erba dwartom kienu erba toilets ukollha miftuħin. U f'daqqa l-ħin iż-żgħira qalt li mammi fejn marret il-girli. U jiena dak il-ħin ukoll tkexkix ta' x'qalbi qed ngħidlek fejn telqet speċi tifla żgħira u f'daqqa waħda kienet ċara li daħlet fil-kamra qabilna u f'daqqa waħda sparixxiet ma kienet tidher imkien. Dak il-ħin irrealizzajt li ma kienx xi ħaġa normali li ġifieri tisparixxi hekk tifla. Dort niġri l barra qbad li t-tifla dak il-ħin għamilta li kell il-bżonn tagħha. Tal-kejk? Ma naħsibx li nistgħu noqogħdu, għax missier għamer tiġi għalina issa, għax irid tieqfa' sejjer xogħol. Jħassir ħadd titul fuq il-kejk. Mija m'hemmx tagħmel, tkun darba oħra. Ella ħanini, mur jagħti tifin ħa marru. U tlaqt niġri qbad lill-oħra lill-oħta u tlaqna l barra mill-ħotel għax dak il-ħin għaddew li ħafna ħsibijiet li għalkemm deret tifla min jafx seta' tkienet ġifieri. Meta għadda żmien sew ġifieri, kont qed nitkellem ma' persuna u kombinazzjoni kien jaħdem f'din lukanda fi żmienu. Ej, Stefan! Kif intom kemm għandu ma narakom?
Nix ħażin, sam. Naħseb inna xi 11-il sena sal ikolna naħdmu l-ħanut. Ħanna iktar. Qed nixjieħ. Isma', Simon, okej? Okej, sam. Dala ħareġa biddel ix-xogħol ma' ma jgergirx. Dak kien żmien. Bħala se naħdem ma' aġenzija tal-insurance. Imin tagħmel tħabta kont taħdem f'dik il-lukanda hux. Taslima, imma kont naħdem catering. Insomma, għamilt kollox hemm. Isma', għall-kurzita nsaqsi, ta' ma nafx. Hemmhekk ġieli esperjenza jgħid xi ħaġa hekk. Soprannaturali. Laħi tafali għat nsaqsik. Għax dal ħar kelli parti tal-proċess ma' tfal. U ħadd iż-żgħira tiegħi t-tojlet. U sa tiqdimna kien hemm tifla, hekk bjonda jisa barranija. Mbagħad daħlet it-tojlet. U x'intan aħna ma rridx iktar. Imma mkien ta. Ifhem jien onestament qatt ma rajt xejn. Imma ġieli kont nismagħhom isemmu li kienu jaraw xi tifla Ingliża. Kienet erqet merqa ġolpu. Musa jazbal, xed disa snin kella? Iva, ek jisa tampar il-gbira tijaj kienet, imma bjonda, jisa x-Ingliza. Isma ħana jidlek ħagġa, il-majtin ħalli jom jistruħu fil-paċi. Ix-xata għandhom ħabta jihdu formu oħra biex jitqu bina. Imma tnajlek rajta ta', jisni t-naralilek. Iva, nafnemlek, m'għandix dubju, imma l-majtin għadin jistruħu fil-paċi. U inti titkun attenta u tkun ċerta ma xi xed tagħmilha. Jien vera bżajt ma ngħidlek, taf kemm tlaqt niġri l-barra. Naħseb li kuk kont minn flokok bħalek kont nagħmel. U kien qalli li darba sema lier qed tifla fil-pool tal-ħotel li ġifieri hu mhux 100% li sema ġifieri mhux għax ra personali. U ifimni, mill-età li kien li għallju, kienet jisa l-istess età ta' dit-tifla. U ovvjament kienet tifla Ingliża. U dit-tifla kienet tidher li hija tifla Ingliża. Possibbli li speċi partikolari ta' sfur magħruf bħala dodo u li ilu stint għal dawn l-aħħar 350 sena inqabad fuq video li qed jiċċirkola l-internet dan l-aħħar jew il-video huwa biss ċajta. Id-dodo speċi endemika l-Gżejjer tal-Mauritius kien sfur mans ħafna u probabbli huwa proprju dan li jena l-erda definittiva ta' din l-ispeċi meta l-ewwel esploraturi tfaċċaw fuq din il-gżira. Huwa magħruf li l-aħħar dokumentazzjoni ta' dodo ħaj qabel ma din l-ispeċi nqata' tal-kollox kien fl-1662. Iżda dan il-filmat li nġibed ġewwa l-Kosta Rika juri biċċara sfur ta' fattizzi simili ħafna għal dawk tad-dodo. Jista' jkun li dan l-asfur li saħansitra ġie preżentat bħala karattru fil-ktieb Alice's Adventures in Wonderland mhuwiex estint? Jew forsi l-filmat mhux ħlif ċajta. Intom x'taħsbu?